Wara 28 siegħa ta' diskussjonijiet intensivi bħala parti mill-laqgħa straordinarja tal-Kunsill Ewropew dwar il-qafas finanzjarju għall-baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin, ġie reġistrat progress iżda baqa' ma ntlaħaqx ftehim. F'kummenti lil mezzi tax-xandir, il-Prim Ministru Robert Abela qal li kien hemm progress iżda f'dan l-istadju it-taħdidiet mhumiex konklusivi. Jirriżulta li l-punt prinċipali li m'hemmx qbil dwaru huwa d-daqs tal-baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin. 4 pajjiżi kbar, l-Awstrija, id-Danimarka, l-Olanda u l-Iżvezja qed jisħu li għandu jiġkien. Filwaqt li sbatax-il pajjiż fosthom Malta qed isostnu li għandu jkun ikbar minn dak propost mill-President tal-Kunsill Ewropew. Ma ngħidx li ma ġiex reġistrat progress, kien hemm progress li ġie reġistrat, it-taħdidiet ma kinux konklusivi, ġieli sallum għadna fi stat fejn dawn it-taħdidiet għadhom inkonklusivi. Bażikament hemm żewġ punti ta' diverġenza prinċipali, għandek 4 pajjiżi li qegħdin jgħidu li d-daqs tal-baġit Ewropew l-MFF għandu jkun anqas minn dak li qed tipproponi l-Presidenza tal-Kunsill, filwaqt li għandek 17 il-pajjiż ieħor fosthom pajjiżna li qegħdin ngħidu li żgur il-baġit m'għandux ikun anqas minn dak li qed tipproponi l-Presidenza. Dr. Abela rimarka li f'dan l-ewwel Kunsill Ewropew tiegħu laqtu r-rispett li jgawdi pajjiżna. Qal li ħassu mill-qoħ u nnegozja b'mod sod f'isem Malta, filwaqt li jinsab kommess biex jibqa' jaħdem ħalli pajjiżna ikompli miexi l quddiem. Ma mill-ħbiberiji ġodda mill-ewwel u tara wkoll ir-rispett li hemm lejn pajjiżna. Din xi ħaġa li verament laqtitni mis-27 membru stat illi tant kienu kordjali miegħi, tant għamilna din il-ħbiberija ta' malajr u tant iddialogajt b'mod tajjeb magħhom. Dan il-baġit irid jidħol fis-seħħ minn Jannar li ġej. U għalhekk fadal żmien għal aktar dialogu lejn ftehim sodisfaċenti għal kulħadd. Il-mexxejja Ewropej mistennija jerġgħu jiltaqgħu għal summit ieħor għalkemm għadhom ma skedawx ġurnata għal dan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.